Fl-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li ħadet anqas minn 3 kwarti ġie deċiż li l-elezzjoni għal konferma ta' Lorenz Gonzi bħala kap tal-Partit Nazzjonalista se ssir nhar is-Sibt 25 ta' Frar. Tul din il-laqgħa tal-Eżekuttiv inħattret ukoll kummissjoni elettorali li se tkun qed tilqa' nominazzjonijiet għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Nhar it-tnejn se jiftaħ il-perjodu li se jkunu jistgħu jintlaqgħu n-nominazzjonijiet sal-4 15 ta' Frar. Proċess li matulu qed ikun mistenni li jkun hemm nominazzjoni waħda biss, dik ta' Lorenz Gonzi nnifsu. L-Istatut tal-Partit Nazzjonalista jgħid li sabiex jintefgħu n-nominazzjonijiet għall elezzjoni tal-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista irid ikun hemm post battal. Fit-tmiem il-laqgħa tal-Eżekuttiv iżda Lorenz Gonzi baqa' ma rridx jgħid jekk huwiex se jirriżenja minn kap tal-partit sakemm issir l-elezzjoni, kif wara kollox jitlob l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. Prim Ministru ħadd irriżenja tul dal-proċess, Prim Ministru, hawn l-Istatut jgħid li jitolbok tirriżenja. Tiġa weġibtkom, grazzi ħafna. Fl-aħħar laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kienet Marta Sportelli li bħala President ħarġet tikkomunika d-deċiżjoni meħuda lil mezzi tax-xandir. Bil-kontra din id-darba kien Lorenz Gonzi nnifsu li ħareġ iħabbar id-dettalji tal-proċess għal konferma tiegħu stess. Il-Kummissarju Ewropew John Dalli diġà qal li din l-elezzjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista se ssir kontra dak li jgħid l-istess statut tal-Partit Nazzjonalista. Wara li kif mistenni Lorenz Gonzi jkun ikkonfermat kap tal-Partit Nazzjonalista dakinhar stess tal-elezzjoni, l-għada l-ħadd 26 mix-xahar isir il-Kunsill Ġenerali li skont il-Partit Nazzjonalista għandu jalaq kollox.